Sara Engat ta' 41 sena li tgħix Santa Venera inżammet arrestata wara li tresqet il-qorti mixlija bi frodi. Quddiem il-qorti hija ġiet akkużata bi frodi ta' madwar 300,000 euro mingħand min tal-inqas 27 persuna biex ta' parsi tbieħ proprjetajiet tal-gvern beħ li eventwalment qatt ma sar. Id-difiża talbet għal-ħelsien mill-arrest iżda il-prosekuzzjoni ma qablitx minħabba li għad baqa' jiġdu x-xhieda pajżana. Il-prosekuzzjoni qalet li għad trid tinvestiga iżjed persuni brabta ma' dan il-każ l-akkużata wiġbet mhux ħatja għall-akkużi minġuba kontrija. Student tal-MKAS ta' 18-il sena li joqgħod San Ġwan ingħata il-ħelsien mill-arrest b'diversi kundizzjonijiet wara li tressa l-qorti mixli li ġibet filmati ta' studenti subin oħra waqt li kienu qed jużaw it-toilet. Fil-qorti l-ispettur Godwin Xerri spjega kif fil-mowbajl tal-istudent instabbu żewġ videos. Il-qorti immexxija mill-Maġistrat José Demicoli ordnat li żagħżugħ jattendi għand professjonist u jimxi mal-pariri tiegħu inkella jaqla multa u jekk din ma jħallasix jispiċċa l-ħabs. L-istudent li ġie sospiż mill-iskola irid iħallas 2,000 euro depożitu u garanzija personali ta' 6,000 euro. Il-Gazzetta Malta Today ġiet illiberata minn akkużi ta' disprezz tal-qorti brabta mal-pubblikazzjonijiet ta' recordings tal-interrogazzjoni ta' Melvin Toma mill-Pulizija. Il-Malta Today kienet mixlija mid-direttur tal-qrati li kisret ordnijiet tal-qorti biex ma jħorġux fil-pubbliku ir-recordings ippreżentati fil-kumpilazzjoni kontra Jurgen Fenek. Fil-qorti il-Malta Today sostniet li meta ħarġu daw ir-recordings kienu għadhom ma xandrux fil-qorti. Għal Malta Today deru l-avukati Veronik Dalli u Andrew Saliba.